Kmieni wara nofsinhar ġiet ippreżentata lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Porch Olivier it-tieni nomina l-ħatra ta' mexxej tal-Partit Nazzjonalista minn Francis Zammit Dimech bl-appoġġ ta' 37 kunsillier fih dan il-Partit Nazzjonalista. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, Francis Zammit Dimech enfasizza l-importanza li l-partit tiegħu għandu jkun partit tal-poplu u jkollu l-mezzi neċessarji biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Konxju mill-problemi finanzjarji kbar li rikbu l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem, Zammit Dimech qal li ma jara l-ebda problema li l-qasam kummerċjali tal-partit jitmexxa separatament mill-qasam politiku u li jinħatar kap eżekuttiv responsabbli għat-tmexxija kummerċjali. Mistoqsi dwar l-età tiegħu Zammit Dimech sostna li dan hu ta' vantaġġ għax bħala membru li ilu jimmilita fil-Partit Nazzjonalista u għadda mill-istrutturi kollha tal-partit. Kompla billi jitkellem dwar l-importanza ta' komunikazzjoni effettiva u tkellem ukoll dwar is-social media. Jiena bħajt nitgħallem of li finalizza bħalissa s-social media parti mill-attenzjoni diretta tiegħi u allura iva ma nistax ma nħarix liha u ma nistax ma nħarix li jiżviluppi li ser ikun hemm. Min-naħa tiegħu Simon Busuttil beda mill-ewwel il-kampanja tiegħu għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista bl-slogan ta' mill-ġdid PN Partit n-nies. Inċidentalment dan kien l-istess kliem ta' Zammit Dimech li saħaq l-importanza li l-partit ikun viċin il-poplu. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista ikkonfermaw li l-magna tal-partit qed timbotta l-qudiem il-kandidatura ta' Simon Busuttil. Waqt id-diskors tiegħu Busuttil kompla juri li ma jridx jaħdem mal-gvern wara li ma qabilx li l-gvern jinvolvi membri parlamentari mill-oppożizzjoni fir-ruoli eżekuttivi. Sa dan it-tant il-preżentatur tal-programm TVAM fuq ix-xandir nazzjonali Pier Portelli ċaħat li ħajitfa' n-nomina tiegħu għal Segretarju Ġenerali fil-PN waqt li ma ċaħatx li l-qudiem jista' jkun fl-istruttura politika.